F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Is-sena tat-tajba minn ftitor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ser nospita lill-Kummissarju għad-drittijiet tal-persuni b'diżabilità, Samantha Paċkazan. Samantha ilha ftit iktar minn sentejn f'dan ir-rwol, il-lejla nixtieq nisma' mingħand Samantha kif tiddeskrivi dawn is-sentejn ta' xogħol. Fuq livell personali għal Samantha dawn l-aħħar xhur kienu xhur fejn b'mod personali għamlet kisbiet importanti, kisbiet ta' indipendenza, però wkoll fuq livell ieħor tkellmet apert fuq kwistjonijiet personali, kollox biex tqajjem kuxjenza dwar sitwazzjonijiet li Samantha u persuni oħra qegħdin jaffaċċaw. Niltaqgħu ma' Samantha minn hawn ftit oħra Prime Time jibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Glutex, gluten-free traditional Maltese products. So yummy you won't taste the difference. The new Beko range. Beyond beautiful, just like nature. For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Eleve Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Nemnem, xema artiġanali magħmula bimħabba. Is-sera tat-tajba u nilqakom għal Prime Time, grazzi tal-li għażiltu li tibdew is-serata tagħkom miegħi, nispera li kellkom ġurnata li tatkom dak kollu li qegħdin tistennew minna, però fuq kollox issa wasal il-ħin biex tirrilassaw sabiex għadha tqumu biktar grinta u enerġija għal ġurnata oħra. Wasal il-ħin biex nistieden ħdejja u nintroduċi l-mistiedna tiegħi l-lejla b'mod formali. Fil-fatt il-lejla ser nospita lill-Kummissarju għad-drittijiet tal-persuni b'diżabilità, il-Samantha Paċkazan. Hello Samantha. Hello. Kif int? Is-sena tat-tajba, grazzi tal-li aċċettajt l-istedina. Tista' takkomoda ruħek, jien mill-ewwel ħammur impoġġi bil-qiegħda u nsegwi t-tradizzjoni tagħna. X'aħna tradizzjoni hija li kull min jiġi hawnhekk noħodlu d-dettalji biex nirreġistraha. Tajjeb. Isem ikun jom? Samantha Paċkazan. Samantha Paċkazan. Data ta' twelid? 8/11/1993. Mela l-aħħar sena in your 20s. Eżatt. Somma sena, inqas xhur issa fadallek. Fejgli xa tinħossom. Fejn inti wilda, Samantha? Pieta. Pieta. Residenti? Ħaddingli. Professjoni? Kummissarju. Samantha, l-aħħar li kont bil-qeda fuq dak is-sofan, kemm kont ilek kummissarju, ġimgħatej? Ftit, niftakar kien fil-bidu tal-irwol ġdid, s-saddan għazmin minn. Issilek naqra iktar minn sentej kemm ilek? Eżatt, sentejn u 3 xhur naħseb. Meta tħares lura lejn daw is-sentej u 3 xhur, hekk kif tiddeskrivihom? Fem, sbieħ. Sentej sbieħ, iktar minn xejn li titgħallem ħafna. Ovvjament inti tidħol fil-pożizzjoni b'ċertu knowledge u awareness, un bat iktar ma tidħol fl-irwol, aktar tifhem eżatt x'inhu l-irwol u x'suppost tkun qed tagħmel. Allura ngħid li huma esperjenzi sbieħ fejn ħdimt ħafna ma' ħafna nies u ltqajt ma' ħafna nies. U l-iktar naħseb li titgħallem mill-esperjenzi differenti li kull persuna ġib magħha stess. Bħala kummissjoni tiffukaw ħafna enerġija u ħafna ħin fuq l-edukazzjoni. Awareness importanti ħafna, ġifieri nagħmlu ħafna dak li ngħidulu Disability Quality Training. Fi żmien li ġej ħankunu qegħdin nippreżentaw ukoll ir-rapport annwali li kien hemm żieda sostanzjali f'daw Disability Quality Trainings, ġifieri li nkunu qegħdin nagħtu taħriġ lill-organizzazzjonijiet, entitajiet differenti biex nqajmu aktar għarfien dwar il-mudell soċjali tad-diżabilità, dwar etikett għaliex ħafna nies kultant iħarsu lejn persuna b'diżabilità u jew jitrattawha bħal tfal, pereżempju. Insomma, affarijiet differenti. Fatt interessanti li anke mill-privat kien hemm ħafna interess fih dan it-tip ta' training, dan it-tip ta' Iwa, fil-fatt, waħda mid-differenzi li rajna din is-sena li għaddiet kienet l-interess aktar fis-settur privat. Fi żmien ta' qabel kien ikollna ħafna iktar attendenza mis-settur pubbliku
u naħseb il-ħaqna wieħed mill-miri tagħna li anke nilħu l-settur privat. Jekk inħarsu lura lejn l-aħħar sena, waħda mill-avvenimenti, waħda mill-affarijiet li organizzajtu bħala kummissjoni li tant tkellmu dwarha min ipparteċipa kienet l-imbirka Scavengers Hunt. Dik kienet. Kemm niżlet tajjeb din Scavengers Hunt? Kienet inizjattiva li ħriġ biha jiena u l-idea kienet jiena ġejja għandi l-background tal-Girl Guides tajjeb, allura nużaw ħafna fil-Girl Guides nużaw ħafna l-informal education, ġifieri li tagħmel attivitajiet li huma ta' pjaċir biex tinforma u tgħallem lil ħaddieħor. L-Scavenger Hunt kienet dik, ġifir l-iskop tal-Scavenger Hunt kien illi dawk li parteċipaw jitalmu aktar dwar l-aċċessibilità. Fil-waqt li anke aħna nkunu qegħdin niġbru informazzjoni dwar nuqqas ta' aċċessibilità, ġifieri ferjas differenti u hija inizjattiva li beħsibna nkomplu nagħmlu wkoll, naraw ferjas differenti x'tip ta' aċċessibilità hemm, x'nuqqasijiet ta' aċċessibilità hemm u minflok forsi anke minħabba nuqqas ta' riżors umana ħadna din l-inizjattiva innovattiva biex kemm qed teduka lin-nies imma fl-istess ħin ukoll inti tkun qed tinforma ruħek aktar dwar x'hemm hemm barra. Imma din Scavengers Hunt ħaterġa' ssir. Dak il-pjan. Dis-sena l-oħra minnija fil-ġimgħa tal-arfin dwar id-diżabilità. Dis-sena l-pjan huwa illi nagħmluha anke fi żmien iktar fejn it-temp jippermetti. Skirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers, other boys want a picture. Two foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with you. Esprit, level 1 at the point. Samantha, bħala kummissjoni kontu involuti f'numru ta' inizjattivi b'livell internazzjonali anke Ewropew fejn qegħdin taħdmu bisħieħ dwar l-indipendenza tal-persuni b'diżabilità. Waħda mill-affarijiet bħalissa anke permezz tal-Aġenzija Support qegħdin naħdmu biex ikun hawn riforma fuq livell nazzjonali dik li ngħidu Personal Assistant Reform. Hija xprunata mill-Aġenzija Support, imma hemm komunikazzjoni importanti ħafna kemm mal-European Network for Independent Living, ġifieri dawn jaħdmu prinċipalment fuq ħajja indipendenti. Jippromovu eżatt dak li judi institutionalization, riċerka li aħna fuq livell lokali qegħdin naħdmu fuqha, u biex il-persuni b'diżabilità jgħixu b'mod indipendenti fil-komunità. Ġifier servizzi hemm bżonn fosthom pereżempju l-personal assistant huwa servizz li huwa importanti ħafna, imma hemm diversi aspetti oħrajn li naħdmu magħhom, ġifieri anke mal-en il-stess ħadimna ħafna dwar l-European Care Strategy għaliex ħassejna l-bżonn li nippromovu aktar l-indipendenza fiha dik l-istrateġija. Anke mal-European Disability Forum ikollna komunikazzjonijiet fejn aħna dejjem ovvjament nitalmu minn għandhom u manko huma jitalmu x'qed ikun qed isir fuq livell nazzjonali. Samantha, jekk għandna nitkellmu fuq livell personali u fuq indipendenza, għamilt kisbiet importanti f'dawn l-aħħar xhur inti wkoll fuq indipendenza? Għalibt waħda mill-aktar sfidi li kont qed naffaċċja dik li nixtri id-dar tiegħi permezz tal-iskema tal-Housing Authority New Hope Scheme. Ovvjament kont waħda mill-beneficjarji illi nexxi li nakwista d-dar tiegħi għaliex kelli sfida fejn jidħol l-insurance minħabba ovvjament riski ta' saħħa. L-insurance ma jkunux jixtiequ li jinxurjaw persuni li għandhom diżabilità. Ovvjament ma bdewx jidħlu garanti l-insurance għal home loan li tagħmel. Ekku. Bħali hemm ħafna u allura rnexxieli nagħmel akkwist importanti fis-sens fil-kultura Maltija li tkun proprjetà ta' darek hija xi ħaġa li intuha valur ħafna. Kemm ilek issa tgħix għal rasek? Għamilt perjodu kont qed nikri għaliex ħassejt il-bżonn li nagħmel dan il-pass. Imma issa ili minn Mejju noqgħod. Ġifieri tħallsew fir-rutina li tagħmel ix-xogħol tad-dar, li tagħmel. Iwa, mhux l-iktar ħaġa li nħobb nagħmel. Imma bżonn jus. Ekku, li importanti u kultant meta tkun qed tagħmlu, tkun qed tipproċessa anke ħsibijiet oħrajn li jkollok fuq ix-xogħol u fuq affarijiet oħrajn li jkollok għaddejjin
minn moħħok. Samantha, fadlinna ftit iktar minn minuta, però ma nistax ma nitkellmux fuq il-fatt ta' kemm fil-ġimgħat x-xhur li għaddew kont voċifera fuq is-sitwazzjoni personali tiegħek viżavi li jkollok il-familja tiegħek u dan kollu għamiltu biex tikkrea aktar kuxjenza. Tkellimt, ma kienx xi ħaġa li xtaqt li nitkellem fuqha fl-apert ngħidlek il-verità li x'ħassejt li kienet xi ħaġa tiegħi xi ħaġa personali nitkellem fuq ħafna affarijiet. Ma di ħassejt li x'ismu, ma tant kemm kien hemm diskors u kummenti ta' nies li forsi ma jesperjenzawx qed nitkellem dwar statement li għamilt meta kien hemm id-diskussjoni dwar l-emendi fuq il-liġi tat-termination f'sitwazzjonijiet ta' saħħa. U ħassejt il-nies li vera jesperjenzaw ma jkunux qegħdin jitkellmu għaliex ovvjament kun hemm biżemm ħafna stigma barra u ħassejt li għandi nitkellem. Forsi ħafna ma jirrealizzawx ma fost il-kummenti korroħ ħafna li lajt li jiena lija ma tantx intihom daqshekk importanza ngħid id-dritt. Kien hemm kummenti imma li mhux ħankun tajba għaliex fl-statement tiegħi jiena qed li jiena m'iniex lesta li nirriskja ħajti minħabba l-kundizzjoni tiegħi li nkun tqila, imma jekk inkun xorta m'iniex lesta li nirriskja ħajti u allura ħafna nies ma kinux qed jirrealizzaw ukoll li sakemm qed jikkummentaw b'dan il-mod jiena kont ukoll bdejt il-proċess biex inkun foster carer għaliex ovvjament l-options tiegħi anke biex ikolli familja tiegħi hija through adoption, through fostering, jew nkella surrogacy. Kemm jiena dejjem hemmint li hawn biżżejjed nies fid-dinja u fejn nistgħu ngħinu wkoll. Samantha, jien nawguralek ir-risq, però iktar nawguralek li teqpa' b'din l-enerġija u b'din il-grinta li għandek għal xogħolok kif ukoll għall-ħajja, għax żgur ovvjament jekk teqpa' għaddejja b'din il-grinta li għandek ħadd akkwistaw jirnexxielek tagħmel dawk il-kisbiet li vera tixtieq. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi lejla. Fil-fatt grazzi għal Fior de Vita għalik għandna prodotti Fior de Vita biex tkun tista' tikkrea dak il-cheese platter perfett, kif ukoll grazzi għal Nem Candles għalik għandna xemal kull darba li ħadd ixel ħadd tiftakar fina d-dar għax żgur li ser timla d-dar kollha vera raħat fuq u għal atmosfera rilassanti m'hemm xejn nisbaħ minn hekk. Grazzi ħafna Samantha u l-kumplament tas-serata tajba. Lilkom it-telespettaturi ħeġġixkom teqgħu hemmhekk ħammorru għal waqfa ta' riklami, però qabel immorru għal riklami nixtieq nfakkarkom malajr li bħalissa għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' United Colors of Benetton fejn din il-kompetizzjoni hija mirata għat-telespettaturi żgħar ta' prime time għal dawk kollha li jħobbu jużaw il-kuluri u għandhom ħafna kreattività ibatunna tpinġija li għalikom tfisser ir-rebbieqa dan l-istaġun sabiħ li qegħdin fih bħalissa. Dik it-tpinġija li jagħmlu t-telespettaturi żgħar u mbagħad intom bħala ġenituri jew kellha l-persuni li teħdu ħsiebhom ħateħdu ritratt ta' dik it-tpinġija u tibatulna permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook jew nkella Instagram. U dak ir-ritratt li tibatulna ta' dik it-tpinġija jista' joħroġhom rebbieħa tal-aċċessorji li għandhom bżonn biex ikollhom piknik perfett jew nkella ħarġa l-baħar għax issa dalwaqt jibda l-istaġun li mmorru l-baħar. Dan kollu grazzi għal United Colors of Benetton. Ħammorru għal fażejra ta' riklami kif niġu lura ikompli prime time eqgħu hemmhekk. Il-ħajja impenjattiva u tipprova tlaħħaq ma' kollox taf tkun sfida, speċjalment b'enerġija baxxa, b'xorti tajba hawn Berocca, ippakkjat vitamini B u C u minerali essenzjali oħra, pruvati xjentifikament li b'mod naturali jistimulaw l-enerġija u jgħinuk tagħti prestazzjoni mentali aħjar. Berocca ma fih stimulanti artifiċjali, kafeina jew zokkor. U ftakar, grazzi għal vitamini ta' Berocca issaħħaħ is-sistema immunitarja, essenzjali għal dan iż-żmien. Berocca. Feel energized. Żmien l-allerġiji, Sterimar Stop and Protect Allergy huwa soluzzjoni naturali biex twaqqaf is-sintomi tal-allerġija ħeslem, magħmul minn ingredienti naturali u jgħin biex itaffi s-sintomi tal-allerġiji tiegħek biex terġa' tieħu nifs aħjar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjonijiet u l-foljet li ssir fil-prodott qabel l-użu. When you were choosing your new fittings, you probably weren't thinking of the times you were rushing to work, the delicious dinners, life's sweetest moments, life's big changes, and when you just needed to quench your thirst. Experience life with Bridgepoint. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Mini skirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. 2 foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all.
Esprit, level 1 at the point. Tile and Style, the Tile Centre at Birkirkara Bypass. Follow us on Facebook. Glutex, gluten-free traditional Maltese products. So yummy, you won't taste the difference. My skin has always been on the dry side. I feel like everyone has better skin than me. I feel like my skin is a lot more juicy. We believe that people should be proud to show where they live. We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We are Cosmopolitan Developments. Home Trends. Home Trends. Designed to love living. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal Prime Time nhar is-Sibt 22 ta' April b'mod internazzjonali jiġi mfakkar Jum id-Dinja. Jum li ġie kreat lura fis-sena 1970 sabiex titqajjem iktar kuxjenza ambjentali kif ukoll tibda tiġi diskussa bisħieħ il-kwistjoni tat-tibdil fil-klima. Llum il-ġurnata smajna ħafna dwar it-tibdil fil-klima, smajna ħafna dwar kwistjonijiet ambjentali, però ġurnata bħal nhar is-Sibt 22 ta' April qed hemmhekk sabiex kull wieħed waħda minna tfakkarna li kollha kemm aħna rridu nagħmlu parti tagħna sabiex il-ġenerazzjonijiet li ġejjin ikunu jistgħu jgawdu ambjent aħjar milli qegħdin ingawdu aħna. Kollha kemm aħna għandna dmiru dover li nħallu ambjent aħjar milli qegħdin ingawdu aħna għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. It-tibdil fil-klima, kwistjonijiet ambjentali joħolqu ħafna problemi ta' saħħa, joħolqu wkoll problemi ekonomiċi, kif ukoll b'mod internazzjonali it-tibdil fil-klima u problemi ambjentali qegħdin joħolqu problemi politiċi kif ukoll instabilità soċjali. Kull wieħed waħda minna jista' jagħmel il-parti tiegħu, jieħu ħsieb il-pjaneta tagħna, jista' jieħu ħsieb l-ambjent billi jbiddel ftit affarijiet żgħar mir-rutina tiegħu. Eżempju, niġġeneraw inqas skart. Waħda mill-affarijiet li l-iktar iddejjaqna d-dar huwa meta jkollna ħafna skart, meta jkollna affarijiet li ma rriduhomx, meta jkollna affarijiet li m'għandniex bżonnhom iktar, id-dar tagħna idejquna. Jekk għandna nkabru l-ħsieb u naħsbu fuq livell ta' pjaneta, naħsbu bl-istess mod li l-pjaneta tagħna m'għandniex niġġenerawla affarijiet li m'għandniex bżonn u m'għandniex niġġenerawla affarijiet li ma rriduhomx iktar. Kif tiġġenera inqas skart? Mod faċli ħafna huwa billi tpoġġi ftit żejra ħsieb. Eżempju, tibda tuża servizzi ta' refilling service għal beauty products jew inkella deterġenti tad-dar li tuża. Billi tuża refilling product, billi tuża refilling service, kull prodott li jispiċċalek ma tkunx qiegħed tikkonsma fl-ixkun ġdid kull darba li jkollok bżonn tnaddaf jew inkella tuża l-prodotti ta' żbuħija. Mod ieħor kif tirrispetta l-ambjent huwa billi tnaqqas skart li tiġġenera relatat ma' ħwejjeġ u żraben. Dejjem għandek tuża ħwejjeġ jew inkella żraben li jkunu magħmulin minn materjali li huma naturali, kif ukoll dejjem għandek tagħżel ditti li fil-proċess tal-manufattura jkunu jirrispettaw l-ambjent. Jekk għandek bżonn prodotti elettroniċi, dejjem għandek tara li tuża prodotti elettroniċi li huma ta' kwalità sabiex tkun tista' tgawdihom għal ħafna iktar. U jekk dejjem għandek bżonn tinvesti fi prodott elettroniku wara li jkollu iktar minn użu wieħed sabiex ovvjament flok ikollok 5 prodotti elettroniċi, ikollok prodott wieħed li jkun jista' jagħmel il-5 differenzi u il-5 użi differenti. Infakrek, Jum id-Dinja, nhar is-Sibt 22 ta' April, jum li jiġi infakkar b'mod internazzjonali f'Malta qiegħed jiġi mfakkar grazzi għall-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża. Nfakrek ukoll sabiex ir-rutina tiegħek mhux tbiddilha għal nhar is-Sibt 22 ta' April biss, imma tbiddilha
għal ħajtek kollha. Jien ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi illejla, nixtieq nagħmel l-appuntament tiegħi għal magħkom għal għada fit-8 u 10 ta' filgħaxija. Sa dan it-tant nixtieq ngħid grazzi lil Żara li ħadu ħsieb jipprovdu lil ħwejjeġ u nawguralkom il-kumplament tas-sena tat-tajba. Saħħa niltaqgħu għada. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Glutex, gluten-free traditional Maltese products. So yummy you won't taste the difference. The new Beko range. Beyond beautiful, just like nature. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Eleve Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Nemnem, xema artiġanali mamula bimħabba. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Eva Garden. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.